Ir-riforma fil-qasam tal-kumpilazzjonijiet u tar-rinviji li l-Gvern għamel dwarha hija konferma oħra ta' kemm il-Partit Laburista mill-Gvern huwa l-unika forza politika li għandha l-kuraġġ li ġġib il-bidla għall-aħjar f'pajjiżna, inkluż fis-settur tal-ġustizzja. Fis-qarrija l-Partit Laburista qal li din se tkun riforma oħra li l-ebda gvern ieħor qatt ma kellu l-kuraġġ iwettaq u l-konsultazzjoni hija maħsuba biex finalment ikun hemm l-iktar riforma b'saħħitha possibbli. Il-Partit Laburista nnota li kien biss wara li l-Gvern ressaq il-qudiem din ir-riforma d-diskussjoni pubblika li l-Partit Nazzjonalista sab il-kuraġġ li kien naqsu meta kien fil-Gvern biex jitkellem dwar tibdil fis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna. Il-Partit Laburista qal li l-Gvern huwa determinat li jkompli jwettaq riformi storiċi f'dan is-settur, inkluż bit-twettiq tal-proposti inklużi fil-manifest elettorali Malta flimkien li tiegħu il-pajjiż ta' mandat b'saħħtu. Dawn ir-riformi inkludu fost l-oħrajn ir-riforma fil-kamp tal-inkjesti maġisterjali bil-ħolqien ta' sezzjoni fih dan il-maġistratura li tispeċjalizza fl-inkjesti l-indirizzar ta' dewmien fil-qasam ta' drittijiet fundamentali permezz ta' tibdil fis-sistema ta' referenzi u reviżjoni sħiħa tal-proċedura użata quddiem il-qorti tal-familja. Intqal kif huwa hawnhekk li tispikka d-differenza bejn iż-żewġ partiti. Għax Gvern Laburista huwa wieħed li jaġixxi u qiegħed bil-fatti jinvesti bla preċedent fis-settur tal-ġustizzja fejn illum mhux biss għandna l-akbar numru ta' membri tal-ġudikatura u impjegati fil-qorti imma wkoll l-akbar investiment fl-infrastruttura fiżika bżieda ta' aktar uffiċċini u awli u investiment diġitali ta' aktar minn 10 miljun euro fil-qrati bi strateġija bbażata fuq medda ta' 5 snin. L-istqarrija temmet tgħid kif Gvern Laburista jibqa' kommess li jieħu deċiżjonijiet kuraġġużi, iressaq aktar riformi u jwettaq il-pjan ta' ħidma ta' Malta flimkien.